Raġel ta' 29 sena mix-Xewkija jinsab fil-periklu tal-mowt wara li nqaleb bid-dajsa fuq il-baħar bejn Ixlendi u Dwejra. L-inċident seħħ il-ħadd wara nofsinhar l-ħabta tal-5:15 meta dajsa inqalbet fuq il-baħar. F'dan l-inċident kienu involuti żewġ riġiel oħra ta' 29 sena, wieħed minn Ħalluqa u ieħor mis-Siġġiewi. Il-vittmi jiddaħlu fil-port ta' Xlendi permezz ta' dingi u ttieħdu l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex permezz ta' ambulanza. Fuq il-post marru membri tal-Forzi Armati ta' Malta sabiex jagħtu l-ewwel għajnuna. L-awċi ta' 29 sena ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mowt filwaqt li l-kundizzjoni taż-żewġ riġiel l-oħra għadha mhix magħrufa. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Paul Koppini li ħatar bosta esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Intant, f'każ separat raġel ta' 58 sena miswieqi jinsab ukoll fil-periklu tal-mowt waqt li martu ħelsi ta' ħafif wara li kienu involuti f'inċident fuq il-baħar bejn il-Gżejjer ta' San Pawl il-Baħar. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 6:30 tal-ħadd filgħaxija meta seħħet ħabta fuq il-baħar bejn cabin cruiser misjuq minn raġel ta' 46 sena minn Birkirkara u dingi misjuq minn raġel ta' 58 sena miswieqi. Fuq id-dingi kienet rikba wkoll mara ta' 58 sena. Fuq il-post issejħu membri mill-Forzi Armati ta' Malta fejn taw l-ewwel għajnuna. Il-vittmi ddaħħlu l-art fl-inħawi tal-Fekruna fejn sabu jistennewhom qatt ta' ambulanzi u tabib tal-emerġenza. Minn hemm iż-żewġ persuni mis-swieq ittieħdu l-Isptar Mater Dei fejn ir-raġel ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu filwaqt li martu ħelsita bi ġrieħi ħfief. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjoni tagħha dwar dawn iż-żewġ każijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.